ħati qalb il-modil Tiġijiet natural nistaw ingawdu l-bajjir Tħares il-fuq min tal-inqas żewġ krajnijiet Xiex serħan tal-moħħ għall-futur Mhux tal-fitta weird storiku Li jispiċċa mirdu taħt fabriki użati biex jinkasraw l-unur Marċi funebri dedikat il-futur Fridna lill-meppa mill-era biex niddefendu l-ambjent Mill-era passata u l-meppa reċiviment L-ambjent taħt edida bi pjanijiet ta' svilup kapitalizmu Viva l-konsum Reba fuq il-ħiġa u l-profit minn fuq il-nis Niklu minn natura biex il-meħlu fl-ibwitur Reba fuq il-ħiġa u l-profit minn fuq il-nis Niklu minn natura biex il-meħlu fl-ibwitur Nifbalena u l-ibrasa ma fijo ma tistax tom Nifgaw il-tor uqsa kem jizuz bis il-xom Il-kanser kwestjoni li fuq ħajjibna kontrol Opinjoni McDonald's jħor mux bżon Nihdu dan l-rwol ta' ċittadin nifuċi Intom li għal-qalkom il-natura nifdefendu liġi biex Fow dizzet lebda sviluppatur ma jifes l-interess Fuq suġġett li bla rispett il-rata rizle Ta' natura naturali li tiprovdi l-essenziali U id-din naturali li mil-poplu stess miċħuda Tard mor mi bla doċ poplu li ta' għaltu stess ġuda Nubza dawn il-mezzi umana poġja lebda skuza Aċċi reba fuq il-ħiġa u l-profit minn fuq il-nis Niklu minn natura biex il-meħlu fl Natura biex indaħlu fl-ibwitur